dawbax bil-kem nara hawn ġew. Il-bib magħluq naf li moħbija sew. Għasa kem tinsab hawnhekk xejn mhu se jbeżżani. Sinti fil-kabor taċ-Ċina qatt ma tela minn dejja qatt ma kelli l-era qatt ma sakkarni fil-kamra. Tissima u tissaħħar in-nies li nitfaħħar hemm jifraħu jferraħ kif għan jidu jberraħ. In-nies id-dormija tisma' l-anatija xi lejla sajfija għal-ġemma raħija. Jitwelit biex nanni blana ngħix u blana mmut. Dal-mistier iġib li lena ma' qalbi sewwa barbut. Ħajti kollha għalja waħda tul il-jum u tul il-lejl. Fil-wiegħed pjażez fil-ħula m'għandix ħin u lanqas ħejl. Wellidni ma wellidni jien lejqet il-mulej. Wellidni ma wellidni ħadani ma ħadek. Għallimni ma għallimni li l-ħabba ta' bejn tnejn. Wellidni ma wellidni toħtoni mejsa fej. Dak li jedna intu jien f'dik il-lejla kollha l-wien. Dak li jedna intu jien. Jafu biss il-blat arwin dak li jedna intu jien jafu l-mewġ ta' ġolerin. Dak li qed li dakinhar ma kienx hemm bħal dak li sar. Forsi jien ma nafx xi trid, ma nixtieqx li naf xi trid, ħadd ma jaf kemm naf xi trid.